Dan il-programm ser jiġi mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd. Insellmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva. Il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Illejla sejrin naraw xi programmi li qed inħejju għalikom bejn il-lejla 12 ta' April u 18 ta' April li ġej. Illejla fit-8 Julian Grixti jagħtina reazzjoni tiegħu f'xandiera rrekordjata għall-ewwel leg tal-kwarti tal-finali tal-UEFA Europa League bejn Liverpool FC u l-Atalanta. Il-Ħadd fis-7 ikollna l-ewwel programm għal din il-ġimgħa mis-sensiela Mix Zone. Matul dan il-programm, Oliver Scicluna ser ikellimna fuq Bournemouth kontra Manchester United u jagħlaq Mark Xkembri bir-reazzjoni tiegħu għad-derby delle Mole bejn Torino u Juventus. Il-Ħadd fil-11:15 niltaqgħu mal-editur Antonello Abela biex f'xandiera diretta jagħtina l-kummenti tiegħu fuq il-logħba Inter kontra Cagliari li ser tkun għadha kemm intemmet mis-Serje A Taljana. Is-Serje A ser tkun l-argument prinċipali tal-programm Mix Zone li ser jixxandar nhar it-Tnejn li ġej fid-9. Nibdew bil-kummenti ta' Joseph Magri għal Sassuolo kontra Milan u nkomplu bir-reazzjoni ta' Karl Parnis għal Udinese kontra Roma. Dawn iż-żewġ videos ser joħorġu f'xandiera diretta. Jagħlaq il-programm Kurt Xkembri bir-reazzjoni rrekordjata tiegħu għal-logħba Arsenal kontra Aston Villa. It-tlieta, 16 ta' April fit-8 toħroġ ir-reazzjoni ta' Karim El-Braxi għal-logħba Chelsea kontra Everton f'xandiera rrekordjata. Il-ħamis fit-tlieta niltaqgħu mat-trakka ta' Shanghai fejn fit-tmiem il-ġimgħa ta' wara ser issir il-Grand Prix taċ-Ċina tal-Formula 1. Dan il-video ser joħroġ in kollaborazzjoni ma' Velocity Esports Racing. Il-ħamis stess fit-8 Kurt Xkembri ser jagħtina r-reazzjoni tiegħu għal-logħba Bayern Munich kontra Arsenal mill-UEFA Champions League f'xandiera rrekordjata. Il-ħamis fil-11 Mix Zone jirritorna f'xandiera diretta fejn Karl Parnis u Joseph Magri jiddiskutu t-tieni leg tal-kwarti tal-finali tal-UEFA Europa League bejn Roma u Milan. Infakrukom fl-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube fejn fih tistgħu issibu sew dan il-programm kif ukoll il-programmi kollha l-oħra tagħna ftit mumenti wara li dawn jintemmu. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħallum ġimgħa jien Lorjana Brinkat nirringrazzjakom tal-li segwejtuna u nagħmel appuntament magħkom għall-programm li jmiss. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd.